Mela qari vera qasir mill-Littra lill-Ebrej, kapitlu 11, vers 20 sa 22. Illum se nittrattaw dwar 3 personaġġi importanti mit-Testament il-Qadim. Li huma dawn. Bil-fidi Iżak bierek il-Ġakobb u l-Eżaw imqar dwar ħwejjeġ li kellhom jiġu. Bil-fidi Ġakobb meta kien qed imut bierek il-kull wieħed minn ulied Ġuseppi. U għadura u jmil fuq tarf il-ħatar tiegħu. Bil-fidi Ġuseppi kif wasal biex imut semma dwar l-esodu ta' ulied Iżrael u ta' direttivi dwar l-Adam tiegħu. Amen. Xi snin ilu jiena u l-familja tagħna morna Londra u żorna il-Mużew ta' Madame Tussauds, tafu kif hemm dawk il-personaġġi famużi kollha tax-xama u tajt vera artistiċi. Alla wkoll għandu l-mużew tiegħu ta' nies ħajjin. Għalkemm fiżikament mietu, bħalma miet Abraham u David u l-bqija, huma nies li jgħixu għal Alla. Huma ħajjin fil-preżenza tal-Alla, fil-ġenna. U Alla jridna li ngħaddu minn dan il-mużew sabiex ta' bilħaq nammiraw il-kobor tal-ħnina tiegħu lejna filli tratta magħna b'dan il-mod illi dawlinna l-għajnejn ta' moħħna biex aħna nifhmu illi l-iskop tal-eżistenza tagħna mhuwiex fuq din l-art. Għalkemm ninsabu hawnhekk aħna ninsabu mexjin lejn Sion tenfuq. Alla wedna affarijiet wisq aħjar, affarijiet lilin mill-immaġinazzjoni tagħna. Dak iż-żmien fl-antik Alla ikkonkretizza, Alla ħanidu hekk fihem lin-niesu dwar din it-tama li poġġa qudiemhom billi wedhom art. Art, aħna sejħula l-art imweda, il-Kanan. U allura naraw dan il-patriarki u nsejħulhom patriarki għaliex huma l-proġenituri tagħna, n-nies illi imxew qabilna u allura f'ċertu sens huma l-ġenituri tan-nies illi jemmnu bħalhom, illi jemmnu fl-istess Alla ħaju veru bħalma emmen Abraham, Iżak, Ġakobb, Ġuseppi u nibqgħu sejrin katina waħda ta' nies illi imxew mal-Alla għaliex kienu jafdaw fih u qabdu sħiħ mal-weda tiegħu. Matul ħajjithom għexu mal-Alla. Però llum għandna dawn it-tlieta. Għandna lil Ġakobb, l-Iżak u lil Ġuseppi. Nikkonċentraw fuqhom, tliet figuri importanti fil-kib tal-Ġenesi, kull wieħed minnhom u hemm xi 10 kapitli dedikati, anzi 12 kapitlu dedikati għalihom, għal kull wieħed minnhom. Li f'Iżak, Iżak għandu 2 kapitli. Iżak huwa forsi l-inqas wieħed interessanti, l-inqas wieħed li nafu dwaru, però oħrajn għandna ħafna informazzjoni. Alla tagħna l-istorja tagħhom il għaliex iridna ċertament illi nitalmu minnhom. Li kienu nies tad-demu l-ħam bħalna nies li wkoll żbaljaw u meta żbaljaw ma żbaljawx ftit imma żbaljaw brek, però l-enfasi ta' ħajjithom kienet turi li dawn nies li jafdaw f'Alla. Nies li jafdaw f'Alla. Matul ħajjithom però anke sa fuq il-pont tal-mewt nsejħulu aħna. Illi nitalmu inħarsu lejn Ġesu matul ħajjitna u fis-sija ta' mewtna. U tajjeb illi bħalissa li possibilment ma' ħadd li huwa fistus. U forsi l-mewt mhijiex il-concern dirett tagħna bħalissa. Però nafu li xi darba oħra se tolqotna. Jekk mhux lilna direttament se inħossuha fit-telfa ta' xi ħadd għażiż għalina. U allura tajjeb li bħalissa ninsabu kalmi u tranquilli li nitalmu minn dawn in-nies Iżak, Ġakobb u Ġuseppi biex naraw kif iffaċċjaw il-mewt. Meta ġew fuq il-pont tal-mewt. Baqgħu jafdaw f'Alla. U dak huwa s-sabiħ tagħha. Matthew Henry il-famuż kummentatur fuq il-Bibbja kollha jgħidilna li għalkemm il-fidi hija utli
matul il-ħajja tal-Kristjan hija speċjalment ta' benefiċċju meta niġu biex immutu. Il-fidi għandha xogħol importantissimu x'tagħmel fl-aħħar net. Għaliex tgħin lill-fidili biex jispiċċaw sewwa. Imutu għal sidhom b'tali mod illi jonorawh bis-sabar, tama u ferħ sabiex aħallu xhieda warahom dwar il-verità ta' kelmet Alla u l-eċċellenza tal-modijiet tiegħu. U jekk inti bħala Kristjan fl-aħħar ta' ħajtek issir taf illi għandek marda terminali, ġifieri your days are numbered. Kif ħadd irreaġixxi dakinhar? Kif ħadd irreaġixxi? Ħatibqa' tur dik il-fiduċja f'Alla illi allura l-qraba u l-ħbib tiegħek in-nies li jkunu jafuk jgħidu ta' bil-ħaqda jaf u qed juri bid-der illi it-tama tiegħu hija merfuwa fis-smawiet. Ħajtu mhix marbuta mal-art, imma għandu diġà qalbu merfuwa lejn il-ħwejjeġ ta' smawiet. X'inniġu biex inħallu din dan l-omor ċkejken tagħna bid-djufijiet kollha tiegħu, kif ħanispiċċaw il-korsa tagħna huwa importanti. Għaliex anke dak li ngħidu fl-aħħar ta' ħajjitna, il-kliem illi joħroġ minn fomna fuq is-sodda ta' mewtna iħalli testimonjat u impatt qawwi fuq dawk li jafuna. U forsi dak li ma rnexxinniex nagħmlu magħhom matul ħajjitna ikunu konvinti iva bil-kliem finali tagħna. L-Apostol Pawlu kien wieħed minn dawk illi fl-aħħar kien kapaċi jgħid jiena qabatt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja tiegħi, żammejt il-fidi. U da qed jgħidu meta kien jaf illi prattikament qed jistenna li joħorġuh mill-ħabs li fejn kien qiegħed taħt l-art f'Ruma u joħorġuh biex jaqtawlu rasu. Kien jaf illi m'hemmx tama issa. U qed jiktab l-aħħar ittra l-Timotju, qed jgħidlu però minn issa l-qudiem hemm merfuwa għalija il-kruna tal-ġustizzja. Lil-mulej li mħallef ġust se jagħtini f'dak il-jum u mhux biss lili, imma wkoll dawk kollha li jkunu ħabbew id-dera tiegħu. Kliem kommoventi u juri ċerta persważjoni ta' dan ir-raġel li mhux biss ġera, mhux biss wettaq il-ministeru tiegħu, imma sal-aħħar wera konfidenza sempliċi falla l-imbierek. U dik għandha tkun ix-xenqa tagħna l-koll. X'inniġu biex immutu, Alla huwa msebbaħ wisq, Alla huwa glorifikat ħafna meta wliedu ħallu d-dinja bil-bnadar imtellejn mal-arblu tal-bastiment tagħhom. Il-bastiment li jkun wasal biex jidħol fil-port, inti għandek turi li għalhekk għext jiena biex issa ħanidħol fil-port u l-bnadar qegħdin iperpru. Qegħdin nuru aħna nies rebbieħa anke fuq il-mewt. Alla qed jurina permezz ta' dawn it-tliet għaddejja tiegħu mill-antik. Ġakob, Iżak u Ġuseppi illi l-fidi tagħna teleb il-mewt. Tikkonkwista imqar il-qabar. Salm 116 vers 17 jgħidilna prezzjuża quddiem il-mulej hija il-mewt tat-tajbin. Il-mewt ta' dawk li huma godli, ta' dawk illi f'ħajjithom imxew mal-Alla u żammew l-Alla quddiemhom u kellhom il-biża' tiegħu. Il-mewt ta' dawn in-nies hija prezzjuża quddiem il-mulej. Għax il-mulej jkun wasal b'mewthom biex idaħħalhom fil-preżenza immedjata tiegħu. U allura iva, għalkemm dawn in-nies issa ilhom sekli ta' snin illi jgħixu. Alla jrid bl-istorja tagħhom irrekordjata fil-kelma infallibbli tiegħu sabiex bihom aħna nkunu preparati, nkunu qegħdin nitħejjew anke minn issa sabiex nuru b'mod sabiħ il-fiduċja tagħna sa tmiem mingħajr falliment. Ħanibdew mela minn Iżak. Iżak it-tifel ta' Ġakob, aħna forsi l-istampa tiġina quddiem meta nsemmu l-Iżak meta missieru
ħadu biex joffrih sakrifiċċju. Imma mbagħad finalment meta kien se joqtlu Alla żamlu idu u għallu tagħmilx ħsara l-bnek għax issa naf li inti tibża minni. Iżak però għex ħajja pjuttost kwieta, kien bniedem meditattiv, jgħix fit-tinet. Mill-bidu però Iżak infatti iżżewweġ lil xebba jisimha Rebekka li l-qaddej ta' missieru mar u sabielu minn Padan Aram minn fost nisu stess. U żewwiġaw ħabba, jgħidilna ħabba, u tfarraġ wara mewt ommu. Dan jitlob biex ikollhom tarbija 20 sena. 20 sena. U finalment Alla sema it-talba tiegħu u Rebekka, il-mara tiegħu, ħarġet ilha. Meta kienet ilha, Alla kellimha u qalilha dwar ħwejjeġ fil-futur. Qalilha fil-Ġenesis 25, vers 21, l-ulied kienu qegħdin jitħabtu f'ġufa, kellha tewmin infatti. U qalet, jekk kienu hekk, għaliex jiena hekk. U marra tissaqsi lill-mulej u qalilha l-mulej, żewġ ġnus jinsabu f'ġufek u żewġ popli jinfirdu minn ġo fik. U wieħed minnhom ikun aqwa mill-ieħor. U l-kbir jaqdil iż-żgħir. U dik xi ħaġa sorprendenti immensament. Li tmur kontra l-mori tal-kultura ta' iż-żmien għaliex kienet dejjem ir-regola li żgħir jaqdil il-kbir. Imma Alla qed jgħidilha meta kienu għadhom ma twildux dawn it-tewmin qalilha il-kbir qatt jaqdi lis-żgħir. U nafu li allura it-tewmin twildu Eżaw il-kbir u Ġakob iż-żgħir. Tajjeb, ovvjament Iżak kien jaf b'din it-tħabbira ta' Alla. Martu ma stawx nifhmu kif ma setax qaltlu illi il-fatti huma hekk, Alla hekk irid il-kbir qatt jaqdil iż-żgħir. Frattant meta kibru, x'ġara? Iżak kien Ġakob kien iħobb joqgħod fil-kamp, fit-tinda tiegħu, kien raġel tal-ġabra, mentri ħuh kien kaċċatur u kien imur għal kaċċa tal-taċrif u missieru Iżak kien iħobb li kien isajjallu Eżaw regolarment bil-laħam taċ-ċerf. U allura naraw kif Iżak kien kellu preferenza għal Eżaw, li kien jissodisfah b'dan l-ikel li kien jaqbadlu bil-kaċċa tiegħu. Meta imbagħad Iżak xjaħ u kien qed iħoss li wasal lejn it-tmiem ta' ħajtu, sejjaħ il-Eżaw għallu ibni, għallu aqbad il-qaws tiegħek u mur ikkaċċja. Sajjarli ħalli mbagħad jiena nbierkek. Fis-sens li jiena nbierkek bħala il-werriet tal-weda li Alla ta' lili biex jingħaddija lilek. U qed jagħmel hekk kontra it-tarif ta' dak li kien jaf. Kien jaf li Alla kellu f'moħħu li jbierek liż-żgħir. Però ż-żgħir kien il-favorit ta' ommu. U allura ommu x'insemat dan id-diskors għarfet lil Ġakob, għaltu ġri. Għaltu mur oqtol gidi, ħansajruh bl-istess riċetta kif isajru ħuk. Ħalli inti mbagħad tidħol bil-qerq quddiem issierek jiekollu jbierek lilek. Allura kienet komplott biex jitqu biżak illi jgħidilna għajnek kienu impeċbċa u ma setax jara, kien kważi nieqes mid-dawl. U Ġakob allura beża li jinqabad u flok ma jbierkom issieru jisħtu, però mbagħad jilbsitu bil-ġlud tal-annimal għax ħuh kien sufi, kien pilus u ma kienx. U rnexxielhom. U
Iżak min għalih qed ibierek il-Eżaw, però fil-fatt bierek lil Ġakob. Skont il-pjan oriġinali tal-Alla. Allura appena bierku u Ġakob ħareġ mit-tinda, jasalħuh biċ-ċerf isajru u jidħol quddiem missieru. U missieru qallu, ma min inti allura? Qallu jiena ibnek Eżaw. Ġejt biex tberikni. U qallu ma jien diġà beriktu ġieħuk u bil-qerq ingannani u jien berikt lilu. U Eżaw infaqajib kien dak il-ħin u qallu ma fadallikx mqar barka għalija. Qallu jiena beriktu u għamiltu sidek. Ħanaqraw daqsxejn il-pass kapitlu 27 vers 32. Iżak missieru qallu min jien, u dak jien ibnek il-kbir, Eżaw. Imbagħad vers 37 u Iżak wieġeb u qal lill-Eżaw jien għamiltu sidek. U tajtu l-ħutu kollha b'qaddejja u b'qamħu mbiten u lilek mela x'nagħmellek ibni? Ġifieri issa il-barka tiegħi tajta u hija irrevokabbli. Aktar kmin infatti jgħidu jiena qallu fejn hu mela dak li qabad il-kaċċa u ġabieli u kilt minn kollox qabel ġejtien tu beriktu iva u imbierek ikun. Ġifieri hawnhekk x'in irrealizza x'qed jiġri tifhmuha din. Xejn Iżak irrealizza li hu kieku kien għalih kien ibierek lit-tifel favorit tiegħu l-Eżaw. Kontra ir-rieda tal-Alla. Però x'inra kif Alla fis-sovranità tiegħu, fl-erf kbir tiegħu imqar imqeda bl-ingann ta' Ġakob u ommu biex il-kelma tiegħu isseħħ. Ġakob, skużawni, Iżak ma setax imur lura minn dik minn kif żvolġew l-affarijiet. Hemmhekk irrealizza li hemmhekk kien hemm lid tal-Alla. Kien hemm lid tal-Alla. U għalhekk qallu iva u imbierek ikun. Ġifieri mhux serreġġa lura id-deċiżjoni issa li evidentament Alla jrid li l-affarijiet jimxu b'dan mod li hu s-sejr ikun imbierek aktar mill-kbir. Hawnhekk naraw il-fidi ta' Iżak. Iżak ma tantx għamel prestazzjoni tajba rigward il-fidi tiegħu. Però l-awtur isemmi din il-ħaġa biex juri li la darba mbagħad tgħallem u kien konvint li rrieda tal-Alla hija hekk. Kif qal fil-bidu, il-kbir se jgħaddel iż-żgħir. Iżak hemmhekk is-sottometta għar-rieda tal-Alla. U s-sottometta bil-fidi. U għatajab għalina li nifmu, illi għal-kem aħna kultant nħallu s-sensi ġrubina, nħallu l-affezzjonijiet tagħna, u nkunu forsi qegħdin nifmu li qegħdin neħduha kontra r-rieda tal-Alla, frattant meta Alla jgħalqilna l-bieb u jagħmilha ċara, ejjew nissottomettu għar-rieda tal-Alla. U għatajb li nissottomettu. Għalhekk jgħidilna bil-fidi Iżak bierek il-Ġakob u lill-Eżaw. Barkiet totalment differenti. Il-Ġakob għanjieħ barka materjal u spirituali. Bierek il-Ġakob u l-Eżaw imqar dwar ħwejjeġ li kellhom jiġru. Infatti bħalma qal hekk ġara. Ġakob kiber u stana u nislu kien wisq aktar kotran minn ħuħ Eżaw. Minn Eżaw ħarġu l-Edomiti li llum għadhom x'jeżistu, minn Ġakob ħarġ il-poplu Ludi li għadu mifrux prattikament mad-dinja kollha. Din il-ġrajja hija sinifikanti ħafna. Qal il-profeta Malakija. Jibda l-ktieb tiegħu billi jgħid hekk ara ħabbejtkom jgħid il-mulej. Qed ikellem lil-Lut li ħarġu minn Ġakob. Ħabbejtkom jgħid il-mulej. Iżda intom qegħdin tgħidu kif ħabbejtna? U Alla jirrispondi u jgħid jaqgħu Eżaw mhux ħu Ġakob.
jgħid il-mulej, madankollu jien ħabbejt lil Ġakob, iżda jien stmellejt il-Eżaw u l-muntanji tiegħu għamilthom ħerba u tajt wirtu lix-xakalli tad-deżert. Alla kapaċi jmur kontra l-konvenzjonijiet soċjali tagħna. Alla għandu lan tiegħu u lan tiegħu illi seħħ. Il-punt li qed jislet l-awtur lil-Lut hija li Iżak finalment għaraf dan u għad għal dik il-deċiżjoni ta' Alla. U l-istorja turina iva li kien hemm ingann da parti ta' Ġakob, da parti Tommu, però l-istorja hija rrekordjata biex turina l-erf tal-Alla, biex turina s-sovranità sorprendenti tal-Alla. Alla huwa sovran u jagħmel bina li jixtieq u li joġob lilu. U rridu narfuh bħala Alla suprem fuq ħajjitna, fuq id-destin tagħna, fuq il-futur tagħna. Mhix kwistjoni ta' xorti, ma kwistjoni ta' rieda tal-Alla għal kull wieħed u waħda minna. Il-kbir se jgħaddil iż-żgħir. Dika l-soċjetà ma tifhimiex, però Alla la darba ritek hekk infatti ġara. U allura hija storja turi l-ħnina sorprendenti tal-Alla. Hija ħnina lejn Ġakob illi l-ittam kien brikkun, kien ġagbin, kien giddib, min kollox kien. U frattant Alla ħabb lil Ġakob. U l-barka tiegħu bil-barka tiegħu niżlet fuq Ġakob. L-Apostu Pawlu infatti jerġa' juża din il-ġrajja biex jurina illi imqar għas-salvazzjoni tagħna hija kwistjoni ta' l-għażla tal-Alla. Jekk Alla li Rebekka qalilha l-kbir se jgħadil iż-żgħir u aħna ngħidu le u Iżak ma qabilx magħha din, infatti prova jagħmel kontra r-rieda tal-Alla, ir-rieda tal-Alla xorta waħda seħħet. L-Apostu Pawlu jgħid fil-Rumani 9 vers 10 u mhux dan biss, imma wkoll meta Rebekka li kienet saret minn wieħed Iżak missierna. U għax billi tfal kienu għadu ma twildux. U lanqas għamlu tajjeb jew ħażin biex il-pjan tal-Alla skont l-għażla tiegħu iżomm sħiħ. Ġifi ma jiġix nieqes. Mhux mill-opri tagħna, iżda minn dak li sejjaħ int qalilha l-kbir se jaqdil iż-żgħir. Bħalmu miktub jien ħabbejt il-Ġakob iżda bat lill-Eżaw. Dikjarazzjoni minn Alla illi allura ngħidu hemm l-inġustizzja f'Alla u Pawlu jgħid ma jkun qatt, assolutament le. Salvazzjoni tagħna hija kwistjoni ta' grazzja minn Alla. Alla juri favur lil dan u jiġħdu lil ieħor. It-tnejn huma midinbin, it-tnejn m'għandhomx jett tal-ħnina tal-Alla u frattant Alla juri ħniena lil wieħed. F'dan il-każ ħabbejt lil Ġakob. U dana konna ngħidu illi konna nilqgħu dan it-tagħlim bil-fidi. Bil-fidi. Iżak tgħallem dan meta kien kważi tard wisq. Però finalment meta ra kif il-ġrajja daret ħanidu kontra tiegħu, għaraf iżomm Alla. U ra l-bluwa tiegħu, irrealizza li kien qiegħed ikun iblaħ jipprova joħodha kontra Alla. Anke fid-dufija tiegħu l-awtur isib xi ħaġa ta' fidi fih. Bil-fidi Iżak bierek il-Ġakob u Eżaw imqardu waħwejn xi kellhom jiġru. Ħanaddu għal Ġakob issa. Il-ġira ta' Ġakob hija twila, hija avventuruża. Naħseb jiena jekk qatt ma qrajtu ktieb tal-Ġenesi mill-bidu sa tmiem qegħdin timmissew xi ħaġa. Il-għaliex huwa ktieb meravigliuż illi jibda biex jurina l-ħolqien tal-Alla u il-bidu ta' ħafna ta' żwieġ, il-bidu tal-poplu ludi, ta' kollox. Frattant għandna dawn l-erba' karattri, Abraham, Iżak, Ġakob u Ġuseppi. Illi il-lezzjonijiet nistgħu niċċievu minn għandhom u hija xi ħaġa tal-għaġeb. Ġakob beda bħalna l-koll bniedem mitneb, bniedem brikkun, bniedem inġust, bniedem lest li jitħab ħadd ieħor. Però Alla naraw kif matul is-snin
il-fidi tiegħu irraffina, għaddih minn bosta esperjenzi sbieħ u koroħ, ġusti kif ukoll midimba. Ġakob kien bniedem li Alla ddixxiplinaħ, kien ħajdu hekk jitqammas kontrarjetà tal-Alla, salvaġġ ngħidu hekk, però Alla finalment għamlu manswed u ġwejjed. Trasformazzjoni illi biex saħħet damet ħafna u ħafna u ħafna snin. Beda giddieb, beda ġakbin, karnali, narawh fl-aħħar ta' ħajtu manswed, ġwejjed, raġel umli, raġel li meta daħal quddiem il-farawni vera għallu ftit u jibsa kienu il-jiem tal-pellegrinaġġ tiegħu ma laħqux mal-jiem ta' missirieti. Però naraw ukoll illi qed ibierek lil-farawn, qed ibierku. Raġel illi ġielet Malla. Fil-vessans tal-kelma ġielet Malla u rebaħ. Alla qallu ma jkunx ismek aktar Ġakob, imma Iżrael se jkun ismek għax inti ġilit Malla u għelibt. Il-fidi tagħna teleb. Alla jagħtina l-fidi biex aħna nirbħu miegħu bih u għalih. L-iskrittura tgħidilna bil-fidi Ġakob meta kien qed imut bierek il-kull wieħed minn ulied Ġuseppi u għadura u jmil fuq tarf il-ħatar tiegħu. Nafu kif kien hemm dak is-7 snin ta' abbundanza mbagħad 7 snin ta' aks qalil u Ġuseppi kien diġà qallu l-farun x'kien ħajġri. U wara sentejn ta' aks Ġakob qal lill-uliedu qallilhom ħatoqgħodu hawnhekk ħamutu bil-ġuħ. Inżlu l-Eġittu għax smajt li hemm il-qamħ l-Eġittu u ixtru minn hemmhekk sabiex ma mmutux. U l-ewwel darba ma għarfux il-Ġuseppi li kien il-Prim Ministru tal-pajjiż. U t-tieni darba Ġuseppi kixef li hu nnifsu maħutu. Għallhom jiena Ġuseppi li intom bettuh fl-Eġittu bħala l-sir. Frattant għallilhom ħudu li kelli l-familji tagħkom u mbagħad inżlu l-Eġittu hawnhekk għax fadha 5 snin oħra ta' aks. 5 snin oħra. U jħantikom parti mill-pajjiż l-art ta' Goshen, għejxu hemmhekk, nieħu ħsiebkom ma jkun jonqoskom xejn. U Ġuseppi fix-xuħitu niżel iva l-Eġittu fejn imbagħad niżlu 70 ruħ l-Eġittu. 12 il-tifel tiegħu bin-nisa u t-tfal tagħhom. 70 ruħ b'kollox, illi Ġakob imbagħad l-aħħar jiem tiegħu għattagħhom fl-Eġittu taħt il-protezzjoni ta' Ġuseppi, illi kien il-favorit tiegħu, mhux vera. Li kien għamillu dak il-kot ta' ħafna lwien u minħabba fekk imbagħad ħutu bedew jgħiru għalih. Ġakob meta kien qed imut bierek il-kull wieħed minn ulied Ġuseppi. Ġuseppi daħħal l-Efraim u l-Manasse quddiem Ġakob u għallu biex iberikhom. U Ġakob sorprendentament qiegħed idej hekk fuq it-tfal. Flok ma fuq ras u fuq ras taż-żewġ tfal. Salla bidejh. U Ġuseppi korreġih għallu mhux hekk, għallu Efraim huwa l-kbir. Għallu naf ibni. Ma kien jaf Alla li min kien ħajbierek l-aktar. Għallu salla bidejh. Bil-fidi Ġakob meta kien qed imut bierek il-kull wieħed minn ulied Ġuseppi. U għadura u jmil fuq tarf il-ħatar tiegħu, anke fid-debollizza tiegħu. Fix-xuħija estrema tiegħu meta kien dajef. Naraw li issa sar bniedem li flok ma jaħseb għalih innifsu u flok ma ħajar kif ħajirfes fuq ras ħadd ieħor. Naraw bniedem ejjem aduratur ta' Alla. Alla hemmhekk irid iġibna. Alla hemmhekk qed iwassalna. U x-xuħija tagħna kapaċi tkun sabiħa fis-sens li niddajfu u nibdew nużaw il-bastun u nibdew m'aħniex kapaċi nagħmlu dak li 20 sena qabel stajna nagħmlu. U frattant ix-xuħija hija sabiħa il għaliex tkun qiegħda timmansana. U l-ħarsa ta' qalbna tibda tintref aktar il fuq fejn tinsab riservata t-tama tagħna, tama li ma tiddajjifx, ma tittebbax, ma tgħibx, merfuha għalina fis-smewiet.
Jacob ukoll juri li finalment għavole kien estremament debboli wera din il-fidi kbira falla. Emmen sa tmiem illi d-discendenti tiegħu kellhom destin partikolari għalihom, kienu se jirtu l-art illi minna kienu ħarġu x'vera. Għax Alla wedhom l-art imweda, frattant issa kollha kemm huma meħabba l-aks, maħabba il-karestija li ġrat f'dik il-parti tad-dinja kellhom jinżlu bħala refuġjati fl-Eġittu. U allura naraw kif Jacob baqa' jemmen li għad jirtu l-art u isibu risq taħt direzzjoni ħanina tal-Alla. Ġenesi 28. Ġenesi 48, skużawni. 48 naraw din il-ġrajja. Vers 15. U birek lil Ġusepp u qal Alla li mxew qudiemu mis-Sirjieti, Abraham u Iżak. Alla li kien ir-raj tiegħi ħajti kollha sal-lum. L-anġlu li ħellisni minn kull deni. Ibirek il-da żewġ subien. U ħajissemma ismi bihom. U isem is-Sirjieti, Abraham u Iżak. U ħajikbru bil-kotra fl-art. Din għal-barka illi ta' lil dawn l-uliet ta' Ġuseppi. Però tinnotaw kif qiegħed hawnhekk jagħti rendi kont ta' ħajtu. U qed jgħid fil-passat kollu tiegħi kien Alla li mexa quddiem mis-Sirjieti. Kien Alla li ħellisni minn kull deni. Kien Alla illi kien ir-raj tiegħi ħajti kollha. Niftakru li Jacob innifsu il-mestier tiegħu ħajtu kollha x'kien raj. Raj tal-merħla ta' sijuħ, aktar tard raj tal-merħla tiegħu stess, però raj. Wieħed illi jindokra u jħobb u juħsib sempliċi naċ. U l-Alla beda jarah bħala r-raj tiegħu li mexxieħ li ħelsu minn kull deni. Il-barka ta' Jacob turi kif jgħidilna fl-ittra l-Ebrej kapitlu 11 vers 1 il-fidi hija l-pedament tal-ħwejjeġ li nittamaw fihom, il-prova tal-ħwejjeġ li ma jidrux. Jacob ma setax jifhem jew jiggessja kif Alla kien se iraġġaħħom lura lejn l-art imwieda, l-art tagħhom. U kif kien ħajberikhom meta kienu tant ċkejknin sebgħin ruħ b'kollox. Fart li mhix tagħhom. Ħanaddu għall-aħħar personaġġ Ġuseppi. Ġuseppi illi seta ġab skuża kemm bil-familja kifra u għajjura tiegħu, seta ġab skuża li ma jgħaddix il-Alla. Illi fendi għar-rasu u jagħmel fattieħ, seta ġab skuża wkoll illi meta niżel l-Eġittu hawnhekk kif nista' naqdi l-Alla. Waħdi ġo pajjiż illi prattikament huwa idolatrus. Nafu l-Eġittu kemm kellhom allat foloz u Alla ħaju veru ma kinux jafu bih. Seta ġab skuża illi allura hemmhekk se jinġar mal-kultura ta' dak iż-żmien, però xorta waħda naraw kif kellu l-biża' Alla. Imqar f'pajjiż barrani, imqar meta s-sitwazzjoni kienet terribbli. Għax niżel hemmhekk bħala l-sejr. U ftit wara spiċċa ġo ħabs. Magħluq ġo ħabs, intortament mhux għax kellu xi tort. Ġuseppi seta wkoll ġab skuża li tentazzjoni minn Mart Potifar, il-mara ta' Sidu, il-kap tal-gwardja ta' Farawn, riedet tiżni miegħu u kull darba jidher le. Żewġek tani kollox. Illi daru u ħwejġu kollha u ma taħt idejja. Però ċaħħadni minnek, għax inti martu għallu. Għalila, inti martu. Ġi kien jaf il-boundaries tiegħu. Però kemm faċilment wieħed jista' jirraġuna isma' dil-mara aħjar moral għajna għax qabli nitlef il-ġob tiegħi. Kull darba naraw Ġuseppi raġel ta' fidi, raġel li lest illi jkun taħt il-kmandamenti tal-Alla, sottomess għal-rida tal-Alla. Ġuseppi ukoll seta' tkabbar u sar kesaħlu kif ngħidu aħna meta ħadek il-promozzjoni fid-daqqa u lejn fil-qiegħed il-sir ħabsi
Meta sejħulu biex jinterpreta l-ħolma tal-farawn, tal-baqar smien u nixfa, malajr inħasel biddel wejġu 10 lejja u der qudiem farawn. U farawn dakinhar stess wara l-interpretaw l-ħolma għalilhom l-uffiċjali tiegħu min kapaċi imexxi, min għandu dejn aktar minn dan ir-raġel illi imexxi l-pajjiż. U ħattru litteralment il-Prim Ministru tal-pajjiż. Jiġifieri mill-qiegħ Ġakob sab ruħu fil-quċċata net. Giuseppe, skużawni. Sab ruħu fil-quċċata net. X'tentazzjoni kbira meta mill-qiegħ nisibu ruħna fil-quċċata kemm kapaċi nitkabru. U frattant Giuseppe wera fidi baqa taħt il-kmand talla. Baqa jaraf il-Alla bħala sidu. Imqar fl-eżaltazzjoni tiegħu, fit-tollija tiegħu ra li provvidenzjali talla. Finalment meta ħutu ma rridx inkun flokhom fil-qora tagħhom meta Giuseppe qalilhom jiena ħukom li intom bedtuh fl-Eġittu. Però naraw kif lid talla. Kien qed tipprepara kollox imqar bid-tbatija li għadda minnha Giuseppe u għadda minn ħafna tbatija. Minn ħafna tbatija. Immaġinawkom tkun weħidkom mifrut mill-familja tiegħek, m'għandek ebda tort. U taf il-ħutek kienu qed jippjanaw biex joqtluk, jitfaw ġobir niexef. Imbagħad jgħadda il-karwana tal-Midjanin u Ruben qalilhom isma' flok ma noqtluh. Inbijgħu neħilsu minnu fl-Eġittu. Ġifieri dan kellu kien jgħix familja ta' aħwa b'qalbhom ħadra. Kattivi. U sempliċement għax missieru kien iġibu aktar minnhom. Frattant Giuseppe jibqa' juri fiduċja falla. Imqar meta seta' pattilhom faċilment. Se tagħmel festa bihom, vera jew le. X'qalilhom kapitlu 50 vers 19, Giuseppe qalilhom la tibżawx, jaqgħu jien flok Alla. Di l-fiduċja illi aħna narfu li aħna maħniex Allat tagħna nfusna. U laqas qatt nistgħu nsiru Allat. Alla wieħed biss hemm illi huwa s-sit sovran fuqna lkoll. Nirrikonoxxuh jew le xorta waħda jibqa' s-sit fuqna. Jaqgħu jien flok Alla, intom ħsibtu biex tagħmlu lid-deni. Iżda Alla riedu għal ġid biex jagħmel kif dal-jum taraw li inżomm ħajjin ħafna nies. Giuseppe ħares lejn nifsu bħala sempliċement strument illi permezz tiegħu Alla salva ħafna u ħafna eluf, jekk mhux miljuni ta' nies. Forsi ġifieri l-sfida qawwija li rridu niffaċċjaw hija kif iġġib ruħek meta inti fid-daqqa l-ħin tiġi quddiem suċċess kbir. Kif iġġib ruħek? X'tagħmel bil-karriera brillanti tiegħek jekk tirnexxi fil-ħajja, jekk tirnexxi fl-impjieg tiegħek, sekku tal-mediċina tan-negozju fil-qorti u x'inhu x'tagħmel? Ħafna nies ittabru. Ħafna nies jaħsbu li laħqu s-sema bidejhom. Giuseppe ma kienx hekk, wera din il-fidi illi imqar meta kien floli kien raġel umli. Kien raġel ta' bilħaq umli. Però hawnhekk fil-ittra l-Lut, l-awtur isemmi xi ħaġa li forsi mhix impressjonanti. L-istorja ta' Giuseppe hija twila, stajna insemmu ħafna aktar dwaru. Li turi il-fiduċja li kellu falla l-imbierek. Frattant isemmi dil ħaġa bil-fidi Giuseppe kif wasal biex imut għamel menzjoni jew semma dwar il-fatt tal-esodu ta' wlied Iżrael. U ta' direttivi dwar l-Adam tiegħu. Għalilhom għada pitada, ma nafux meta, infatti kienu 430 sena wara, Alla għad joħroġkom minn dal-pajjiż. U joħodkom lura fl-art tal-Kana, l-art li wiegħed lill-Abraham, l-Iżak, il-Ġakob. U għalilhom meta toħorġu, ħudu magħkom l-Adam tiegħi. U tajdu li di.
X'jiġifieri? Xi tfisser? Xi superstizzjoni din illi Giuseppi, Għall-ewwel hekk tidher però mhix hemm minn dan. Giuseppi kien jaf x'jemmen u kien jaf li Alla qed jeħles in-niesu. Għaliex? Għax il-weda tiegħu ma tistax tfalli. U avolja Alla ħariġhom mill-pajjiż tal-Kanan kien jaf li għadha pitat se jerġa' jirritornhom. Vers 24, Giusepp qal il-ħutu jiena semmut u Alla żgur se jħossibkom. Alla żgur, sabiha, żgur! Mhux forsi. Żgur se jħossibkom u joħroġkom minn din l-art fl-art li wiegħed bħalfa lill-Abraham, l-Iżak u l-Ġakob. U Giusepp ried l-Ulit Iżrael jħalfulu u qal tassew li Alla jħossibkom u intom ittellgħu għadmi minn hawn għax jien wieħed minnkom, jien wieħed mill-favoriti tal-Alla, jien wieħed mill-maħbubin tal-Alla. U allura d-destin finali tagħkom irrid ikun ukoll id-destin finali tiegħu. Għalkemm miet ta' 110 snin ibbalzmawh qiegħduh f'qabar fl-Eġittu, x'ħin wasal dak iż-żmien 430 sena wara. Jgħidilna fil-Ktieb tal-Esodu li meta ħarġu f'dak l-ewwel għejd li jagħmlu ħarġu mill-Eġittu. Jgħidilna kapitlu 13 vers 19. U Mosè ħal Adam ta' Giusepp miegħu. Għax hu kien ġal lill-Ulit Iżrael jaħalfulu bil-qal Alla tassew jħossibkom u intom iġġorru għadmi minn hawn magħkom. Kemm sabiħa din. Jien ngħid għalija tqabbadni l-bart xejn il-fiduċja ta' dawn in-nies minkejja d-djufijiet tagħhom kienet waħda kbira f'Alla. Kienet waħda kbira. Ma kellhom ebda dubju illi Alla se jgħid mod imbagħad jagħmel mod ieħor. U għalhekk qalilhom meta toħorġu minn hawn, ħudu l-Adam tiegħi magħkom. Giuseppe raġuna. Mhux se nilħaq niret l-art imwiegħda, però rrid għalmenu li l-art imwiegħda tiret lili. Kien jaf illi għalkemm ħajmut fiżikament kien ħajibqa' jgħix għal Alla. L-art imwiegħda fakkarkom ħafna drabi hija użata bħala simbolu tal-ġenna. Simbolu mill-Eġittu, l-art tal-pagana, art tad-dlam, Alla jtellaħħom fl-art imwiegħda l-art li tnixxi bil-ħalib u l-għasel. Fatti Calvino jgħid dwar il-fatt li qallhom ħudu l-Adam tiegħi magħkom. Qal din l-istruzzjoni Giuseppe ta' mhux għall-interess personali, imma bħala simbolu, bħala stimolu għall-Iżraeliti futuri biex l-Iżraeliti li kellhom jiġu warajh minn ġenerazzjoni għall-oħra, di ħajkun hemm tradizzjoni illi dan li darba kien Prim Ministru tal-pajjiż Giuseppe. Irridna illi meta jasal il-jum, ma nafux meta, ma meta jasal il-jum li noħorġu minn hawn, irridna li nieħdu l-Adam tiegħu magħna. U għalilhom hekk allura biex ikunu stimolati ma jissetiljawx għall-Eġittu, ma jaħsbux li l-destin tagħhom huwa wieħed bħal tal-Eġizzjani. Imma ma kienu l-poplu tal-Alla għalkemm ċkejken, għalkemm dajfa kienu l-poplu tal-Alla. U allura rrid isin ix-xewqa ta' niesu sabiex iħarsu aktar biħrara għal fitwa tagħhom u jittamaw b'ċertezza illi eventwalment għad ikunu liberati. Infatti nafu li wara li miet Giuseppe imbagħad sar Farun wieħed li ma kienx jaf minn fejn ġew kollu u allura beda jaħqar aktar ma kibru l-Iżraeliti beda jaħqarhom. Alla finalment imbagħad iva skont il-weda tiegħu ħarriġhom mill-Eġittu. Ġifieri imqarf mewtu Giuseppe ma rridx li niesu jew dawk li jiġu warajh jiftakruh bħala l-Prim Ministru tal-pajjiż. Isemgħu għadin. Riedu li jiftakruh bħala wieħed ħolqa oħra fil-weda tal-Alla estiża minn ġenerazzjoni għall-oħra. Bdiet Abraham, għal Iżak, għal Ġakob, għal Giuseppe, għal 12 tribu ta' Iżrael. Il-weda tkompli minn ġenerazzjoni għall-oħra. U llum nistgħu ngħidu aħna privileġġjati li aħna preżentament huma nies li għandna din il-weda bħalma kellhom is-sirjietna u dik il-weda rridu ngħadduha lil ħaddieħor. Hija weda li issa hija wisq aktar spjegata, wisq aktar illuminata bl-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla mhux Alla tant fqajjar ħatina biċċa art,
dak li ħana nsuħla l-Izrael tal-lum. Dik kienet bis-simbolu. Alla jatina kollox, jatina li nnifsu u kull ma hu u kull ma għandu. Ġesu jgħid hawnhi l-wiegħda tal-Alla. Tassew ngħidilkom min jemmen klimi u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna. Għandu l-ħajja eterna u ma jiġix għal kundanna iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Għalhekk għadtilkom l-ħwa. Illi l-fiduċja tagħna tkun bħal ta' dawn in-nies Isaac, Jacob, Giuseppe. Illi sat-tmiem ta' ħajjithom anke meta waslu biex imutu urew li huma kapaċi jelbu il-mewt. Il-mewt fiżika ma tagħmlilna l-ebda ħsara. Ġesu jgħid fiġwanni min jemmen fija ma jmut qatt. Il-mewt ma tmissux. Jienu għal-qaw minnu l-ħajja. Min jemmen fija volja jmut jerġa' jgħix. U min jgħix u jemmen fija ma jmut qatt. Hija l-istess sfidi li kellhom Isaac, Jacob, Giuseppe, Abraham. Illi tiftakru meta wasal biex joffri l-Isaac għaliex għax kien irraġuna miegħu nnifsu li Alla kapaċi jaqajmu lura minn bejn l-imwiet. Ta' bilħaq il-fidi tagħna teleb il-mewt, teleb id-dinja, teleb ix-xitan, teleb saħansitra il-mewt. L-ewwel Korintin 15 Pawlu b'sens ta' trionf qawwi jgħid għalhekk meta dal-ġisem li jitħassar jilbes in-nuqqas ta' taħsir u dal-ġisem li jmut jilbes in-nuqqas ta' mewt imbagħad isseħħ il-kelma li nkitbet. Il-mewt imbeled fir-rebħa ja mewt fejn hija n-niggieza tiegħek? Ja qabar fejn hu r-rebħa tiegħek? Li kapaċi din nindirizzaw il-mewt, nindirizzaw il-qabar u kwalunkwe ċimiterju li m'għandhom ebda seta' fuqna. Għaliex? Għax nemmnu f'dak li tqajjem minn bejn l-imwiet għall-ġustifikazzjoni tagħna. Sidna Ġesu Kristu. Moti il-mewt biex jinħafru dnubietna imqajjem biex aħna nkunu wkoll imqajmin miegħu. U allura nirringrazzaw l-Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu.